L-uffiċċju tal-Kummissarju Qoli tal-Ġnus Maquda r-Refuġjati UNHCR u l-Fondazzjoni Aditus esprimew sodisfazzjon għad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar id-detenzjoni tat-tfal. Dikjarazzjoni li indikat it-tmiem tad-detenzjoni għat-tfal li waslu f'pajjiżna b'mod illegali u li qegħdin ifittxu ażil. Dan huwa sinjal pożittiv li l-Gvern u għaless li jagħmel tibdil importanti fis-sistema preżenti, qalet il-UNHCR fist-qarrija. Naħsibu wasal is-snin biex id-detention ġenerali qed inbidel u qegħdin nieħdu sodisfazzjon li għalmejn u għat-tfal ħejba jsir tibdil. Intant rappreżentanti tal-UNHCR f'Malta qalu li l-bidla jista' jkollha impatt dirett fuq il-ġid tat-tfal vulnerabbli. Id-detention qed huwa a detriment għan-nies li jkunu għall-adultu li jkunu għaditejt, hemm studji fejn ipoġġina f'detriment psikoloġiku, naħseb wara kieku inti tkun għadek tifel jew tifla żgħira. Lura f'Settembru li għadda, pubblikazzjoni tal-Uffiċċju tal-Kummissarju Qoli ta' Nazzjonijiet Uniti li għamlet analiżi legali komprensiva tas-sistema preżenti ta' Malta kienet urid tħassib serju dwar l-użu tad-detenzjoni, inkluża dik tat-tfal. Minaħa tagħha l-Fondazzjoni Aditus saħqet li ser tkun qed tagħti appoġġ lill-Gvern fil-passi meħtieġa biex din id-dikjarazzjoni tiġi implementata b'mod effettiv. Fist-qarrija Aditus saħqet li t-tfal m'għandhom qatt ikunu miżmuma f'detenzjoni anqas għall-perjodu qasir u għalhekk jaraw l-impenn tal-Prim Ministru bħala l-ewwel pass sabiex it-tfal li jaslu f'pajjiżna b'mod illegali ikunu mħarsa kif suppost.